Segretarju parlamentari responsabbli mill-Kunsilli Lokali u membru tal-Kabinett ta' Roberta Bela, Alison Zarafa-Civelli, saħqet li il-Prim Ministru tkellem tajjeb ħafna meta qal li ma jafdax lil bintu waħedha fil-Belt Valletta minħabba l-biża' marbuta mal-kriminalità. Il-ħabis wara nofsinhar Net News staqsal lil Zarafa-Civelli dwar is-sigurtà fil-lokalitajiet Maltin, bis-Segretarju Parlamentari tisħaq li l-ġenituri dejjem se jibżgħu għal uliedhom. Dan fil-waqt li taċ tifhem li tant kemm kien effettiv id-diskors ta' Roberta Bela illi minn kien ħatif inċident wieħed minn diversi inqabad. Il-Prim Ministru qal illi ma jafdax lil bintu l-belt. Inti kif tuġeb għal dan? Uġeb tajjeb ħafna, infatti rajna min kellu jieħu azzjoni ħa azzjoni, is-suspettat tressaq ukoll il-qorti, jiġifieri iva l-ħsibijiet fejn ikollok il-beża ta' tfal tiegħek ikunu dejjem min għandu tfal jaf x'jiġifieri. Madankollu, it-tweġiba ta' Zarafa-Civelli bħal donnu ridet timplika li n-nuqqas ta' sigurtà fil-Belt Kapitali kienet ikkawżata minn dan il-każ partikolari biss meta diversi residenti Beltin li tkellmu ma' Net News tkellmu magħna dwar dak kollu li qed isibu ma' wiċċhom u kemm fil-verità mhux qed iqossuhom siguri. Iżda għas-Segretarju Parlamentari Roberta Bela għamel dik l-istqarrija fuq każ wieħed biss. Ma naħsibx li għal-bnedem wieħed kienet jgħid il-Prim Ministru, fis-sens ħaseb wara ir-residenti Beltin, ħaseb il-biża' hemm qiegħda. Inti mhux għall-bint il-Prim Ministru semmejtlu fuq bint il-Prim Ministru wieġbek u ġibtek jiena. Mistoqsija dwar il-fatt li skont ċifri maħruġa din il-ġimgħa li l-kriminalità f'erba' lokalitajiet partikolari, jiġifieri Valletta, Bormla, Furjana u Żejtun, żdiedet, il-persuna responsabbli mill-Kunsilli Lokali injora tal-kollox din l-istatistika u tinsab kuntenta illi b'mod ġenerali l-kriminalità fil-pajjiż skont iċ-ċifri naqset. Il-kriminalità f'pajjiżna tul l-aħħar snin ukoll naqset u iva nkomplu ntejbu fiż-żmien li ġejjin. F'dawk l-erba' lokalitajiet żdiedet però. Ir-rapport in ġenerali juri li l-kriminalità f'pajjiżna naqset. Intant, bħala Segretarju Parlamentari responsabbli Net News staqsa lil Zarafa-Civelli jekk il-pjanijiet ta' proġetti maġġuri futuri u se jkunu simili għal dawk biswit l-ajruport deskritti mill-Membru Parlamentari Ewropew u eks mexxej Laburista Alfred Sant bħala ġbejna. Iżda hi wieġbet billi sempliċiment ma rispondietx u ħarbet lem. Bl-istess ippjanar illi nħadem fejn l-ajruport se taħdmu. Il-poplu Maltu għawċi jagħti fiduċja lill Gvern Laburista hekk kif Gvern Laburista jkompli juri fiduċja fin-nistiju għaliex fiduċja tagħti lura, fiduċja tagħti lura. Nistaqsik għax l-eks mexxej Laburista iddeskriva l-pjan bħala ġbejna, ma nafx jekk hux bl-istess mod ħatibqgħu għaddejjin. Għandi nifhem li bl-istess mod ġifieri. Francesco Catania għal Net News.